Yeah. Sħana reħis fel-qdim tan nemus nixtri air condition li kelli l-flus forsi norqot aħjar. U f'xi dwejja f'din id-dar mux li konta ċi palma f'xi Blue Lagoon. Ramel bħat-terra r-reklamek ikunu b'xi tfajla tal-ġen. Tisqini jirrumu ftit il-lem id-dajsa tal-qluħ u fuq il-bajja memx ruħ. Sħana u wara uqtuħ ta' nifs nomfoħ un sabbat ta' bizli spiss min iħobb dan l-istaġun. Zgur li jiblaħ jew miġnun sħana murtali tal-ħossu l-kullur kull imkien fullat mandekx fejn id-dur. Riħa ta' zjut u bombi tal-ftuħ ħuduni fil-bajja fejn ma ċemru ħajrit fajla tal-ġin. Tisqini jirrumu ftit il-lem id-dajsa tal-luħ u fuq il-bajja memx ruħ. Sħana riħis fel-qdim tan nemus tiskanta kif hawn min iħallas il-flus biex jiġi f'dat tidlit. Tiddejja qarwina ħseb wara jekk sħana għaġbili tixrob gallun zaqqek tintefa' sir isa ballun binari dura lik id-dubbin bil-lejl jittajjar fuqek wirdin. Sħana li tqabdek tant ħakku tingiż riħa ta' rusa u waraq mal-qmis tikol mill-lanqas għax ħafna tarmiħ u memx li jaqleb xi naqra r-riħ. Sħana riħis fel-qdim tan-nemus nixtri air condition li kelli l-flus forsi norqot aħjar. U f'xi dwejja f'din id-dar mux li konta ċi palma f'xi Blue Lagoon. Ramel bħat-terra r-reklamek ikunu b'xi tfajla tal-ġen. Tisqini jirrumu ftit il-lem id-dajsa tal-qluħ u fuq il-bajja memx ruħ. Id-dajsa tal-qluħ. Konta ċi palma f'xi Blue Lagoon. Ramel bħat-terra r-reklamek ikunu b'xi tfajla tal-ġen. Tisqini jirrumu ftit il-lem id-dajsa tal-qluħ u fuq il-bajja memx ruħ. Id-dajsa tal-qluħ.